Tajb it-tieni qari huwa meħud mill-Vanġelu skont Mattew, kapitlu 1 vers 18 sal-aħħar tal-kapitlu. Issa t-twelid ta' Ġesu Kristu kien hekk. Meta ommu Marija kienet marsa ma' Giuseppi, qabel ma ġew flimkien instabet ilha mill-Ispirtu Santu. U Giuseppi żewġa billi kien raġel ġust u ma rridx jesponija għall-infamja pubblika, irriżolva li jiddivorzja segretament. Imma meta rrifletta fuq dan, ara, anġlu tas-Sid derlu f'ħolma u qal Giuseppi bin David, tibżax tieħu l-Marija b'martek, għax dak imnissel fija u mill-Ispirtu Santu. U se tiled iben u int se sejjaħ ismu Ġesu, għax hu se jsalva l-poplu tiegħu minn dnubietom. Issa da kollu ġara sabiex titwettaq il-ħaġa mitkellma mis-Sid permezz tal-profeta, meta qal ara il-Verġni se titqal u se tiled iben u se jsejħu ismu Emmanuel, li tradott ifisser Alla magħna. U xin Giuseppi tqajjem mir-raqda għamel bħalma ordnalu l-anġlu tas-Sid u ħada għandu b'martu u ma kienx jafa sakemm wildet iben u sejjaħ ismu Ġesu. Amen. Missi nitolbuk sabiex tbierek il-kelma għazza tiegħek għal ruħna, neħtieġuha mulej, nixtiequha, nitolbuk mulej biex nkunu nies qorrief illi nimmeditaw fuqha u nħalluha tirrendi l-frott tal-ġustizzja minn ġurnata għall-oħra fina. Nitolbuk mulej biex tallimna bl-Ispiritu tiegħek dalodu, ħalli naraw il-meravilja tal-mħabba tiegħek lejna li inti tħobb id-dinja. Hekk illi bat libnek Ġesu sabiex kull min jemmen fih ma jintilefx, iżda jkollu l-ħajja eterna. Amen. Twelid huwa dejjem okkażjoni ta' ferħ, mhux vera. Siru preparamenti, ikun hemm il-mistennija, l-antiċipazzjoni li ġejja tarbija ġdida fid-dinja. Kull twelid jissinifika li Alla għadu ma qatax qalbhom l-bniedem. Però hawnhekk qegħdin naraw it-tħejjija għal twelid speċjali. Twelid uniku meta l-anġlu kellem lir-rajja li twerru meta kienu minn għalihom għal-askit tal-lejl, lejl bħal ħadd ieħor, l-anġlu mis-sema għalilhom tibżawx għax ara waslilkom aħbar ta' ferħ kbir li jkun għall-poplu kollu. Għax illum fil-belt ta' David, ġewwa f'Betlehem, tweldilkom Salvatur li hu Kristu s-Sid. Mhux biss il-twelid ta' Ġesu huwa okkażjoni ta' ferħ, imma l-anġlu il-fema tiegħu kienet okkażjoni ta' ferħ kbir. Okkażjoni ta' ferħ straordinarju il-għaliex mhuwiex biss għal ġenituri jew għal grupp żgħir ma għal poplu kollu. U kif tkompli tfehmna l-Iskrittura, Ġesu twieled biex ikun is-Salvatur tad-dinja. Hekk għarfuh il-Samaritani meta qalu lill-mara qalula issa nafu li dan huwa s-Salvatur tad-dinja. Illum fil-belt ta' David tweldilkom Salvatur. Kemm jixraqlu dan it-titlu wieħed illi jeħles, illi jaqla lil dak li jkun mill-periklu. X'periklu kien? Mhux periklu ta' xi ħaġa tad-dinja, imma isalvana mill-kundanna tal-infern. Din hija l-missjoni ta' Ġesu, il-midluk ta' Alla, li skont l-anġlu wkoll huwa s-Sid, huwa l-Kurjos, u Alla nnifsu illi żarna fuq din il-pjaneta. Dan it-twelid imħabbar ta' Ġesu, kif qrajna l-istorja, il-verżjoni ta' Mattew, huwa wkoll dram divin. Meta nitkellmu dwar dram, għandek storja minsuġa illi fiha l-periklu, fiha t-tensjoni, fiha l-azzard. Hemm nies li jistgħu weġġaw jew tiġrilhom xi ħaġa kera. Dak huwa dram illi suppost jeċċitana, suppost jinteressana. Kwalunkwe dram
Dan huwa dram divin però. Mhuwiex dram ta' awtur li kiteb storja u pubblika. Dan huwa dram divin li seħħ storikament u fih 5 karattri dan id-dram. Għall-inqas f'din il-porzjon li qrajna dal-għodu hemm 5 karattri li nixtieqkom nikkonsidrawhom wieħed wieħed, ħanidu hekk 5 atturi, 5 min-nies, 5 persuni li huma involuti f'din in-niżġa tad-dram. L-ewwel tissemma hija Marija. Issa storikament aħna mal-affamati illi il-Marija ma naħmluhiex u però din hija kalunja, din hija gidba sfaċċata. Il għaliex ta' bilħaq Marija hija l-imbierka u l-favorita tal-Munej. Alla għażilha għal dan ir-rwol speċjali u uniku illi ta' bilħaq aħna nifirħu magħha u minħabba il-fatt li Alla għażel din ix-xbejba illi ma kienx magħrufa, ma kienx tan-nobli jew tas-sinjuri. Luqa jagħtina rakkont itwal ta' x'ġara meta l-anġlu ħabbar illi kellha tkun il-Messija. Kif daħal għandha l-anġlu qalilha nsellimlek il-favorita. Is-sit miegħek. Imma tħawdet għal dat diskors u konsidrat fija nfisha x'tip ta' tislima setet tkun din. Meta l-anġlu ndirizza bħala il-favorita. Nsellimlek il-favorita, is-sit u miegħek. X'irt jgħid biha? Aktar minn hekk din it-tfajla ta' Nażaret beżet ukoll. L-anġlu qalilha tibżax Marja. Tibżax. Għaliex int sibt favur malla. Int sibt favur malla. Wara se tikkonċepixxi fil-ġuf u se tilha tiben u se semmi ismu Ġesu. Marija hija l-maħtura ta' Alla biex tkun il-Messija. Però is-sitwazzjoni hija xi ħaġa hekk. Jekk inti tidħol f'palazz u taf li hemm is-sultan. Tajjeb, u s-sultan huwa il-possessur ta' kollox, ma tkunx inġurja jew nuqqas ta' rispett illi l-segretarja jew lil xi ħadd mill-ministri tiegħu ma sejħilhomx majestat tiegħek. Għax mhumiex. Tajjeb, il-palazz huwa palazz propjament għax hemm is-sultan. Jekk is-sultan jordna li t-talb għandu jsir lilu kwalunkwe rikjesta, kwalunkwe xewqa għandha tkun preżentata qudiemu ma nkunx qed niddiżonora lil ħadd mill-ministri jew mis-servi tas-sultan jekk jiena mmur direttament għand is-sultan. U Marija ċertismi nafu illi bħal Ġwan il-Battista tajt u Ġesu jeħtieġ jikber, imma jien jeħtieġ nonqos. Marija kien fl-interess tagħha illi ċertament bina l-kbir Ġesu jkun magħruf u jieħu l-ġieħ u aktarx milli tisraqlu mill-glorja tiegħu. Ninnotaw illi Alla meta permezz tal-anġlu għarrafa bil-favur straordinarju li kien se jurija ma talabix permess. Ġili qrajt jew smajt ukoll illi li kieku Marija qaltlu le, allura m'hemmx salvazzjoni għalina li d-dinja dawa. Dinja qasna f'xanqat ngħidilha. L-anġlu sempliċement għarrafa x'se jiġri. Informa x'kellu iseħħ. U Marija mara ta' fidi u sottomissjoni għar-rieda t'Alla, meta l-anġlu qalilha li ebda ħaġa mi se tkun impossibbli għal Alla. Tajjeb jisaqsiet kif jista' jkun dan li jien ma narafx raġel kif se noħroġ ilha. Finalment l-anġlu qalilha Alla huwa omnipotenti, ħalli fidejh. Marija qalet ara lil-sira tas-sit. Ħajsir minni skont kelbtek. U l-anġlu telaq minn għandha. Għandna l-konklużjoni sabiħa li Marija iva laqat dan l-unur, dan il-ġieħ li tkun il-Messija. U kienet lesta dbati fis-soċjetà tagħha, immaġinaw illi hija marsa ma' raġel tal-affarijiet tiegħu, però imbagħad wara ftit ta' żmien żaqqa bdiet turi illi hija tqila. U allura f'soċjetà fejn
bir-raġun il-tqala barra miż-żwieġ kienu jħarsu lejha bħala dnub. Tajjeb, Marija kienet lesta illi tirċievi mala fama tħammeġ isimha minħabba Sita. Għax hija l-favorita tal-mulej kellha wkoll tbati. Anke Xmun fit-tempju għalilla sejf ukoll jinfidlek sitrek. Marija hija waħda minn dawn l-atturi ħansejħulhom hekk illi il-mulej involvija biex anke forsi tkun ma nqarawx direttament hekk, però ċertament illi rċiviet ċerta ħars bl-ikraħ u ċerta kritika wara dara, jekk mhux sfaċċatament ukoll tajjir, u d-dilemma wkoll illi kien se jkollha mal-għarus tagħha. Kif ħadd ispjegalu? Il-fatt illi ħarġet ilha Ġesu mingħajr l-intervent jew mingħajr partiċipazzjoni ta' raġel hija xi ħaġa unika. Twieldu miljuni fuq miljuni ta' nies. Ma kollha twieldu tajjeb bl-unjoni bejn raġel u mara. U hawnhekk nistgħu naraw allura id-dilemma dan it-tramm għaddej għall-inqas bejn Ġuseppe u Marija li taw kelma li jkunu ta' xulxin fi żmien sena li Rosija l-udija l-inqas hekk kienet sena ta' preparazzjoni li tkun tidħol għarus, jiġifieri inti prattikament inti miżżewweġ. Ħlief li jonqos illi tmur toqgħod ma' żewġek u ikollok relazzjoni konjugali miegħu. Mill-bqija li Rusija kienet torbot, kienet obbligatorja għall-lut. Għalhekk jingħad li Giuseppe kellu ħsieb għalkemm kienu għadu ma' rajjes li jiddivorzja. Għaliex? Għax li Rusija kienet prattikament isa żwieġ. Bid-differenza li ma kienx hemm l-unjoni sesswali bejn il-koppja. It-tieni attur ħansejħu dan id-dram huwa Giuseppe. Giuseppe huwa l-eroj minsi, kemm insemmuh Giuseppe? Aqqas qatt. Jissemma jerġa' ħafna inqas minn Marija. Hemm min jgħid illi Marija romlot kmieni, Giuseppe miet, forsi kien ikbar minna, ma nafux, nippruvaw nimlew il-vojt, però Giuseppe hawnhekk għalkemm huwa eroj minsi huwa ċertament eroj. Għaliex l-hawnhekk Mattew jiddeskrivih bħala raġel ġust. Ma tantx hawn nies illi tista' mingħajr ma toqgħodilha bil-kliem direttament dak huwa raġel ġust. Huwa raġel li jirrispetta l-liġi tagħha, iħobba u jfittex li obdija minn ġurnata l-oħra jiġri x'jiġri. Dak huwa l-bniedem ġust. Li jrid joqgħod taħt il-kmand tagħha. Huwa wkoll bniedem diskret, bniedem diskret. Meta sar jaf illi l-arusa tiegħu ħarġet ilha ma rridx jesponija għall-infamja pubblika. Seta' u kellu dritt illi irexa quddiem is-soċjetà. U jgħid ċertament mhux jien naħti għal tagħha għalkemm hija l-arusa tiegħi jiena ma rridx inkun naf biha u difatti se tagħmel xenata. Però hawnhekk jgħid illi ma rridx jesponija għall-infamja pubblika u rriżolva li jiddivorzja baxx. Raġel ta' mħabba illi ovvjament diżappuntat illi ġara hekk għaliex ma kienx jaf l-istorja, ma kienx jaf x'qed jiġri wara l-kwinti. Naraw illi ried jinħal minn magħha ma toċċa għalih mara infidila kif kien qed jaħdem moħħu tajjeb u allura ried jiddivorzja fis-sigriet. Però din hija azzjoni ta' mħabba. Alla sejħilna Pietru għall-inqas jgħidilna illi l-imħabba tagħti il-kottra tad-dubiet. L-istint tagħna huwa li jiena nagħmel xenata bik u mpenġik kera. U
quddiem in-nies biex niġġustifika lil nnifsi. Però hawnhekk Giuseppe rrid illi baxx mingħajr kemm jista' jkun ma jkun jafu nies tajjeb jinħal minn magħha. Azzjoni ta' mħabba. Flok ma kabbara ra kif seta forsi ibiġġilha, forsi biex ma jagħmilx tidher daqshekk kera. Huwa wkoll raġel riflessiv. Dan l-eroj raġel riflessiv, mhux impulsiv illi dak li jiġi f'moħħu dak il-ħin jaqbad jagħmel. Probabbilment hekk jiġri aħna. Ma hawnhekk għandna raġel li qarbel u assessja l-alternattivi x'jista' jagħmel. Kien hemm ħafna affarijiet li seta' jagħmel. Diġà kien ħaseb illi diħa jkolli niddivorzja il din ix-xebba li minn għalija tatni kelma li tibqa' fidili għalejja. Però Giuseppe ma ġġitx, ma fexfix u lanqas ma tħawwat. Imma lanqas ukoll ma tħawwat bil-emozzjonijiet tiegħu. Ħafna drabi ħallu s-sentimenti tagħna jirkbuna u jsuquna u nsiru ħomor għax daqat ma ġratilna. Mhux hekk Giuseppe. Giuseppe irrifletta. U allura nies bħal dawn isiru disposti biex jirċievu gwida minn Alla. U difatti hekk ġara. Giuseppe hawnhekk naraw riċevutur ta' gwida divina diretta. L-anġlu qallu tibża Giuseppe. U spjegalu s-sitwazzjoni kif kienet illi Marija ħarġet ilha bl-intervent dirett tal-Ispiritu Santu mingħajr il-parteċipazzjoni ta' ebda raġel. U allura Giuseppe seta allura jibqa' miexi l-qudiem. Għallu tibżax toħodha bħala martek. Hemm ieħu passaġġi bħal dawn illi Giuseppe mħawwat u allura aħna wkoll ġieli insibu ruħna dana mal-ħajt u ma nafux nabdu nagħmlu u nippretendu illi Alla jibgħatilna gwida diretta. Xi anġlu mis-sema biex ikellimna bħalma naqraw illi ġieli ġara matul l-istorja. Jew li jagħtina xi ħolma ċara u kristall li ma naħsibx li hekk però. Hawnhekk idu niftakru illi Matteo qed jirrakkonta ġrajja fejn għandna stadju kruċjali tal-fidwa tagħna. U Giuseppe kien ċertament jeħtieġ dik il-gwida diretta, dik il-gwida ċara. Giuseppe li kellu jkun il-missier putattiv, in-nies assumew illi huwa Ġesuwa missieru, però aktar importanti minn hekk Giuseppe kellu jkun il-missier legali tiegħu. Ġifi għal kwistjonijiet ta' trobbija u da Giuseppe kien ikkonsidrat bħala dak responsabbli mill-trobbija ta' Ġesu. Giuseppe wkoll naraw li huwa raġel ubbidjenti. Infatti vers 24 jgħidilna li xin Giuseppe tqajjem ir-raqda għamel bħalma ordnalu l-anġlu tas-sit. L-anġlu wassallu l-messaġġ minn Alla u Giuseppe obda. Sabiħa din, vera? Bnidem ġust. Avolja forsi ma jifhimx kollox. Avolja jgħaddi minn saram u minn trabil jobdi. Ġesu jgħidilna jekk intom tħobbuni ħarsu il-kmandamenti tiegħi. Giuseppe għalina huwa eroj għaliex huwa raġel ubbidjenti u aktar minn ubbidjenti huwa raġel jew għarus li jaf jistenna. X'kontrast għas-soċjetà tagħna. Li għandek għarejjes jew bdew joħorġu flimkien u ma jissapportux. Iridu issa stess igawdu mill-frott ta' żwieġ meta għadhom mhumiex miż-żewġin. Giuseppe jaf jistenna. Vers 25 jgħidilna ma kienx jafa ma kellu ebda relazzjoni konjugali ma' Marija sakemm wildet iben u sejħ ismu Ġesu. Aktar tard l-istess Matteo jarrafna li Giuseppe kellu uliet minn Marija.
u jissemmew bisimhom Giuseppe, Jose, Xmun, u anke ulied bniet. Però Giuseppe baqa jipproteġi lil martu, lill-arusa tiegħu sakemm imbagħad iva il-Bibja hawnhekk tagħmilha ċara li fiż-żwieġ imbagħad il-relazzjoni sesswali għandha tkun gawduta u prattikata. Tajjeb, però Giuseppe kien raġel li jaf jistenna. Karattru ieħor f'dan il-dram, s'issa semmejna l-Marija lil Giuseppe din il-koppja tipprepara żwieġ Alla li huwa flok attur għabak kan seħlu d-dirigent jew il-producer tad-dram. Din l-istorja tiegħu. Din l-istorja tiegħu. U Alla qed jaħdem minn wara l-kwinti. Ma jidirx direttament, però hawnhekk naraw li jaġixxi fi żmien propizju. Skont il-pjan etern tiegħu. Mill-bidu mindu Adam u Eva waqgħu fid-dnub Alla ħabbar li kellu jibgħat il-Messija tiegħu li jisħar ras is-serb. Hawnhekk anke skont il-kliem tal-Apostlu Pawlu meta waslet il-milja taż-żmien Alla bagħat il-ibnu imwieled minn mara li sar taħt il-liġi biex jifdi lil dawk li kienu taħt il-liġi. Sabiex aħna nirċievu l-adozzjoni bħala awlied. Alla fi żmien propizju fi żmien li hu ħaseb l-aħjar żmien tajjeb bagħat il-ibnu. Seta bagħtu ħafna aktar kmieni, ħafna aktar tard. Kienu għaddew ħafna eluf ta' snin minn dul ħolqot id-dinja. Il-Messija kien ilu mwiegħed. Alla għaraf illi propjament ħabta ta' 2000 sen ilu kien iż-żmien xieraq meta li bent Alla isir bniedem. Ġwanni jgħidilna il-kelma sar laħam u għammar fostna. U aħna rajna l-glorja tiegħu glorja bħal talibin waħdin minant il-missier mimli grazzja u verità. Alla wkoll bħala dirigent mu wara l-kwintin qiegħda bis-servi tiegħu. Alla l-kbir, Alla s-setani, Alla s-suprem għandu l-anġli tiegħu, il-messaġġiera tiegħu. U difatti hawnhekk bagħat anġlu minn tiegħu sabiex jispjega u jfisser li Giuseppe ovvjament imħawwad konfus x'inhi t-triq illi hu għandu jieħu. Alla u Alla li għandu l-anġli tiegħu. Alla majestus, Alla li għandu l-armata tiegħu. Alla wkoll li jaf it-tmiem mill-bidu. Fatti Mattew jgħidilna li dak kollu ġara biex iseħħ dak li jingħad mill-profeta Iżajja meta qal ara x-xebba titqal. Id-dram li hawnhekk qegħdin naraw Alla kien ilu li pjanah u bi profezziji ċari, impressjonanti u uniċi. Meta naqra dal-profezziji jiena fihom studju trement, il-fidi tiegħek tissaħħaħ. Il għaliex tgħid dak li ġara fil-Palestina 2000 sen ilu, qed tifhem? Kwalunkwe xi ħadd brikkun kapaċi jivvinta dik l-istorja. Imma meta dik l-istorja kienet profetizzata, mħabbra minn qabel. F'dal-każ 700 sena qabel ma Marija ħarġet ilha, Iżajja qal illi ara il-Verġni titqal u jkollha jben u jsemmuh Emmanuel. Ġifieri it-tarbija li kellha tixħat għal fatt illi Alla hu magħna. Alla qorob lejna. Alla identifika ruħu magħna fil-persuna ta' Ġesu Kristu. Mattew matul il-Vanġelu tiegħu se jikkwota ma' 60 darba it-Testament il-Qadim biex jurina 60 darba biex jurina l-istorja ta' Ġesu Kristu t-twelid, il-ħajja, il-ministeru tiegħu, l-arrest, il-ġuri, il-mewt tiegħu fuq il-Kalvarju, l-irxox tiegħu, it-lura fis-smewiet u kien kollu mħabbar minn qabel. L-aħwa maħniex qegħdin nemmnu storja inventata bl-astuzja jew bil-birkunaġġ tal-bnedmin. Mattew jassigurana li da kollu ġara biex iseħħ il-pjan, biex iseħħ id-dram illi Alla, id-dirigent, il-producer kien ilu illi ippjana għas-salvazzjoni tagħna.
Ovvjament hemm ukoll Ġesu. Ġesu li huwa ċertament il-protagonist tal-istorja. Għalkemm hawnhekk għadu ma twelidx, però il-trouble u l-gwaj u t-taħbil il-moħħ li jinqala huwa proprjament maħabba fih. Vera? Giuseppe mħawwad, Marija illi kienet fil-periklu li tkun id-divorzjata meta kważi għas kienet għadha miż-żewġa. Ġesu kollu minħabba fih. Però huwa il-fokus tal-istorja, huwa l-protagonist għal-avolja hawnhekk għadu laqqas huwa prattikament fil-ġuf. Minu dan Ġesu? Skont il-pass li qrajna, Ġesu huwa hawnhekk mingħajr dnub. Mingħajr dnub. Hemm enfasi fuq it-tnissil tiegħu li huwa bl-intervent tal-Ispiritu Santu. It-twelid verġin fatt li Ġesu tnissel fil-ġuf ta' Marija mingħajr l-intervent ta' raġel tixhed bil-qawwa favur l-impekkabilità tiegħu. Il-Ġesu qatt bil-ħsieb, bil-kliem jew bl-emil m'għamel xi ħaġa kontra l-liġi tagħna. U difatti għamel dak kollu li Alla rrikjieda minnu. Lil Ġwanna qallu għamidni għax hekk jeħtieġ biex isseħħ kull ġustizzja. Ġesu għex il-ħajja unikament perfetta. Dwaru Alla l-missier sa jgħid dan ibni l-maħbub li fih jiena nitaxxaq. Alla jitaxxaq bina għax aħna ninsabu f'Ġesu. Li hu bladnu huwa aħna imlibsin bil-perfezzjoni, bil-ġustizzja tiegħu. Ġesu huwa wkoll bniedem ta' veru. Infatti kellu u twieled minn Marija huwa bin Marija b'umanità komuni bħal tagħna. Vers 21 jgħidilna u se tilet iben u inti se sseħħ ismu Ġesu. Se tilet iben. Ġesu rridu naċċentawha bil-qawwa huwa bniedem. Rrid isir wieħed bħalna biex ikun kapaċi jirrappreżentana quddiem Alla bħala il-medjatur tagħna. Huwa bniedem bla dnub. Huwa bniedem bla dnub. Huwa wkoll dak li wettaq il-profezija. Kif diġà rajna, meta twelid jiena jew inti ma seħħet ebda profezija. Imma hawnhekk naraw vera Ġesu bir-raġun meta tkellem ma' Kleofa u sieħbu mexxin bil-pass il-pass lejn Emmaus. Fetħilhom l-iskrittura. Għalkemm ma kellhomx l-iskrittura qudiemhom, però beda jirreferilhom għal dik il-pass u dak il-pass u x'qal Ġeremija u x'qal Eżekjel. Qed tifhem? U aktar tard qalu ma ħassejniex qalbna tisħon ġewwa fina meta fettina l-iskrittura meta spjegalna. Għaliex? Għaliex l-iskritturi kollha tal-profeti jiġdu dwaru. Pietru qal minn Samwel il-qudiem il-profeti kollha jiġdu dwar dawn il-jiem speċjali meta der il-Messija talla fostna. Ġesu, apparti li huwa bniedem bla dnub, huwa wkoll divin. Il-Bibja kemm il-darba issa jaħlu direttament Alla. Fil-bidu il-kelma kien ma' Alla u l-kelma kien Alla. Pawli jgħid li aħna qegħdin nistennew dik it-tama mbierka id-dera glorjuża ta' Alla l-kbir is-Salvatur tagħna Sidna Ġesu Kristu. Ġwanni jgħid li aħna nafu l-dak li huwa veru l-Ibnu Ġesu Kristu dan huwa Alla veru u l-ħajja ta' dejjem u liedi iż-żgħar ħarsu ruhkom mill-idoli. Alla ma jridx li tingħata qima lil kwalunkwe kreatura, però Ġesu attwalment irċieva qima minant in-nies. Sejja ismu Ġesu, Jesus bil-Grek. Jesus. Ovvjament, lingwi differenti għamlu l-verżjoni tagħhom ħana kopjana Taljani, Ġesu. Però l-importanti x'ifisser Jesus. Ifisser attualment huwa l-istess isem bħal Ġosuè. Ġosuè suċċessur ta' Mosè. Tajjeb,
jew Yeshua jew Yehoshua bl-Aramajk, hemm diversi verżjonijiet, però ifisser is-sit isalva, jew Yahweh isalva. Yahweh u salvazzjoni. L-isem Jesus, Yahweh huwa salvazzjoni. U l-fatt li Eżajja ħabba minn qabel illi isejħulu Emmanuel. Emmanuel. Għal darb'oħra isem illi jixed il-divinità sħiħa tiegħu. Alla magħna. Jesus ismu jixed id-divinità tiegħu u wkoll xwettaq. X'irnexxielu jagħmel Ġesu matul l-ewwel żjara tiegħu fuq l-art. Semmih Ġesu għax hu se jsalva lill-poplu tiegħu minn dnubietom. Ingħatatlu missjoni speċifika u missjoni mill-aktar importanti li hu waħdu seta' jagħmel. Ġesu ma ġiex biex jisalva lill-umanità kollha. Ħajsalva lill-poplu tiegħu. Għandu għan speċifiku. Ġesu stess talab il-missier ma nitlobx għad-dinja, ma nitlob għal dawk li inti tajtni. L-imħabba speċjali li għandu lejn il-maħturin tiegħu. U ħajsalvhom mhux neċessarjament mill-faqar, mhux neċessarjament mill-mart, mhux neċessarjament minn inkonvenjenzi tal-ħajja, ma se jsalvhom il-problema bażika illi aħna ma stajna nagħmlu xejn dwarha. Bid-dnub. Għaliex Ġesu qal lid-dixxipli għal bnedmin dan huwa possibbli. Daqs huwa possibbli l-ġemel jgħaddi minn għajn tal-abra, daqs ikun possibbli nsalvaw lil nafusna. Però għal Alla kollox possibbli. U din hija l-ġrajja tal-Alla illi indaħal illi issa qed jirrikjama għalih innifsu poplu għalih, poplu illi huwa reċevitur tal-grazzja speċjali tiegħu. Difatti f'Iżajja 43 vers 10 naqraw li Alla jgħid hekk, intom ix-xhieda tiegħi jgħid il-Mulej u l-qaddej tiegħi li jiena ħtart biex tarfu temnuni. U tifhmu li jiena hu. Qabli l-ebda Alla ma ssawwar u lanqas ħadd ma jkun hemm warajja. Dan id-dikjarazzjoni biss tixhed li hemm Alla wieħed qablu u warajh mhux se jkun hemm Allat oħra. Ovvjament il-bnedmin jagħmlu f'diversi Allat, Astarte, Isis, Jupiter, Mars u nibqgħu sejrin sal-ġurnata tal-lum kulħadd għandu l-Alla falz tiegħu, Alla qed jgħid hawnhekk qabli ebda Alla ma ssawwer u lanqas ħadd ma jkun hemm warajja. Jien iva jien Jahweh u għajri m'hemmx salvatur. Ħliefi m'hemmx salvatur. Frattan Ġesu jissejjaħ Jesus. Salvatur, Jahweh salvatur. Mela minnu Ġesu? Huwa Alla nnifsu. Huwa Jahweh innifsu. Aktar tard fl-istess kapitlu vers 25 jgħid jien iva jien hawnhekk ukoll Jahweh qed jitkellem, jien iva jien li nħassar ħtietek minħabba fija u ma niftakarx dnubietek. U appropjament Alla qed jitkellem biex jurina il-maħfra illi kisbilna permezz ta' ibnu Ġesu. Ftit aktar tard il-qudiem infatti naqra wkoll jien ħassart bħal sħaba sewda ħtietek u bħal ċpar dnubietek. Erġa' lejja għax jiena ftejtek. Hawnhekk għandna l-bidu tas-salvazzjoni tagħna. Il-liben Alla mibgħut mis-sema, jiena nżilt mis-sema mhux biex nagħmel ir-rieda tiegħi, ma r-rieda ta' dak li bagħtni. U għal-ħobs mis-sema biex kull min jiekol minnu jgħix għal dejjem. Bir-raġun Ġesu twieled f'Bethlehem għax Bethlehem tfisser id-dar tal-ħobs. Id-dar tal-ħobs, mhux b'kombinazzjoni. Li twieled f'dak ir-raħal ġkejken minsi, però huwa il-post propjament fejn Alla batinna il-ħobs tiegħu. J.I. Packer, il-teologu li ħallina milux, jgħidilna l-omnipotenti Alla l-kbir der fuq l-art bħala tarbija umana u deboli. Li kellu bżonn jitemawh u jbidlulu u jgħalmuh jitkellem bħal kull tifel ieħor. Aktar ma taħseb fuq hekk,
aktar tistordu titbellaħ. Xejn fil-finzjoni, xejn fil-letteratura mu daqshekk fantastiku daqs din il-verità tal-inkarnazzjoni li Alla ħa għalih nifsu karne, laħam, sar propjament bħalna. Bħalna. Bniedem bħalna. U jibqa' hekk għall-eternità. Hekk se narawh lil Ġesu fil-glorja. Bniedem minħabba fina sar il-ħaruf tas-sakrifiċċju. Marija, Giuseppi, Alla, Ġesu fadal l-aħħar attur. Minu? Min taħsbu li hu l-aħħar attur? Huwa int? Huwa jien? Huwa kull persuna li tisma' din il-ġrajja. Aħna rridu ma rridux involuti. Minħabba bnedmin bħalna, minħabba fina ġara da kollu. Kif nitlu fl-istorja? Hija storja huwa dram eċitanti, tajjeb, illi hemm bżonn mhux għax forsi issa tant drajna nisimgħu din l-istorja illi tgħaddi minn fuqna bħal żiffa minn ma taffettwana. Hawn hija ħajdu hekk l-introduzzjoni tal-fidwa. Dan huwa l-Vanġelu jew l-Vanġelu għalik. Hemm differenza, hemm baħar jaqsa. Jekk tgħid dan huwa l-Vanġelu, rajna mill-Vanġelu. Ma nixtieq għal Alla illi kull wieħed waħda minna nkun kapaċi dan huwa l-Vanġelu għalija. Dak li seħ għalija, għal benefiċċju tiegħi, għal ġid tiegħi. U allura fuq li ma naħa tinsab. Fuq li ma naħa tinsab. Fost il-poplu tiegħu tista' tgħid sinċerament, onestament b'kunvinzjoni li Ġesu ġie biex isalvani minn dnubieti. Int salvat minn dnubietek, dik hija l-kwistjoni kollha. Għax għalhekk int bad. Int salvat minn dnubietek. Jekk il-pulizija jarrestawk illum u jixluk li inti Kristjan u jtallawk il-qorti, il-maġistrat isib evidenza biżżejjed biex jikkundannak. Ġamlu tfittxija fid-dar tiegħek u jaraw x'għandek u x'm'għandekx. U forsi jsibu l-Bibja tiegħek għadha ġdida f'jamanta. Il-paġni għadhom waħli ma' xulxin. Mhux Kristjan da. U forsi jissemmawlek f'ġimgħa kemm titlob. Mhux Kristjan da. U forsi kemm għandu ħeġġa u antiċipazzjoni biex jiltaqa' mal-aħwa biex jagħtu qima lil Alla flimkien. Iwa daqqa le. Xejn konvinċenti. U fuq kollox, il-ħajja tiegħek hija miftija jew le? Għax is-suċċess ta' Ġesu huwa propjament illi hu se jsalvhom minn dnubietom. Ġesu ma ġiex biex iħallina fid-dnubietna, fil-ħama u fil-ħmieġ ta' dnub, biex jaqlana mid-dnub. Il-maġistrat isib evidenza biżżejjed biex jikkundannak. Wayne Grudem, teologu ieħor, jgħidilna huwa l-miraklu l-iżjed miravigliuż fil-Bibja kollha. Il-fatt li Alla sar bniedem. Alla baqa' Alla ma wkoll sar bniedem. Żewġ naturi, natura divina, natura umana f'persuna waħda. Ġesu ta' Nazaret. U għal-miraklu aktar miravigliuż fil-Bibja kollha. U wisq aktar ta' staġib mill-qawmien mill-mewt ta' Kristu. U aktar ta' tbellieħ mill-ħolqien tal-univers. Il-fatt li bin Alla infinit, omnipotenti u etern, isir bniedem u jingħaqad ma' natura umana għal dejjem, sabiex hekk Alla infinit sar persuna waħda ma' bniedem finit. Se jibqa' l-eternità il-miraklu l-aktar profond u l-misteru l-aktar sorprendenti fl-univers kollha. U ċertament min jemmen il-Vanġelu jgħid Amen.